Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Għanna programmi ieħor naf li qegħdin noqorbu lejn tmiem din is-sensiela kollha, imma dawn il-programmi huma interessanti daqs tal-bidu u daqs is-sensiela kollha. U ħanerġgħu niltaqgħu ma' Leli Aksisa il-Baqra, jiena ningrazzjak Lel li qiegħed magħna, u llum ħanejdu ftit kliem ieħor fuq ix-xogħol, karriera tiegħek u nisimgħu wkoll xi għana minn tiegħek ma' sħabek Spiritu Pront. Il-ġimgħa l-oħra tiftakar konna qegħdin nitkellmu aħna fuq l-għana li għannejt u li tanni u kemm semmejtilna fuq Għawdex. Ħalli nitkellmu daqsxi waħda fuq Għawdex. Inti tiftakar l-ewwel darba li tlajt tanni Għawdex l-ewwel darba? L-ewwel darba li tlajt tanni Għawdex ilu fil-64. Sewa, x'kienet l-okkażjoni? Dik kienet kontent Alla kelli żiemel tal-ġirien, insomma pari. Kont nitlab f'San Ġorġ u f'Santa Marija u Għatlira tal-Bejja. Għatlira tal-Bejja u naduru hekk. Ġieli ħallitu hemm is-sajf kollu. Għand ħabib tiegħi jeduru l-Mużżur. Illum il-ġurnata miskin mejjed kien għal l-aksident u għamil gallerija l-isfel u baqa' mejjed. Kien wieħed mill-ġiel. Insomma. U mbagħad fl-għaxija konna nintieqgħu aħna nsajru daqqa jagħmel ikla dok u ħra jagħmel ikla ieħor. U wara jew qabel nieklu jew wara l-nieklu nintieqgħu naqbdu l-kitarri u naqbdu ndoqqu nagħmlu u ġieli hekk għamilna nimmarċjaw mat-toroq, nimxu mat-toroq. Min kien idoqqilkom allura dak iż-żmien? Dak iż-żmien hemmhekk Għawdex kien hemm ħafna minn doq. Kien hemm duċalni l-pisklu għalkemm jgħalni wkoll mix-xewkija jdoq. Hemm il-Mallan, hemm l-ieħor Salvu. Insomma, hemm it-tifel tas-Surġent, hemm ħafna minn idoq hemmhekk. Allura konna nintieqgħu daqqa jdoq prim dok. U oħra jdoq bil-ieħor. U problemi fid-daqq ma kienu kien qatt. U ma nistħinejda xejn u ma noqgħod nipprendija xejn biex ngħidha l-kelma. Li daqs kemm huma nies ċontlhom daw l-ħawċin biex idoqqu ma jiġbew doqqu qatt tiskanta biex jgħidulok jgħid u xbajt bħalma kif naqbad ngħidha bħalma ġieli jagħmlu xi wħud Maltin. Fimni, mhumiex nies li l-ħawċin mhumiex nies minn dawk it-tip ta' nies li duk li jagħmlu minħabba l-flejjes. Tip ta' nies li jagħmluh b'delizzju veru. Għal-gost. Fimni, ħafna ħjor minna Ġorġ. Jena strejt ngħidha, imma noqgħodx indur mal-kantunieri. Fimni. U hemm fejn tieħu pjaċir ma' daw in-nies, hemm fejn tieħu pjaċir. Għax tistmuhom jistmawk. Qed tifhimni, u l-hemm ġelusija, u l-hemm ħoġa, u l-hemm mora. Kien ta' ħabib ta' veru. Min kontu għannejtu dakinhar tiftakar? Il-gaj min kien? Il-gaj kunna jiena, il-Pikipak. Tlajtu minna u Malta minna? Tlajna minna, kunna nitiraw il-Pikipak kien jitlab xie jabxie, puni jabxie. Sewa, bil-bejjem u koll. Tefem kien jitlab jiena, il-Pikipak. Kien għanna dora u xismu. Il-tifel tal-kalora maħna. Ġezmont? Mux Ġezmont, Salvu, qabel ma talaq. Sewa. Insomma, u kien għanna il-pisklu kol. Mbagħad ġejna għanna għannamru. Il-namru, kien jgħix l-Amerika. Kien ġib il-holiday. Il-bambuċu. Jiena, u dona u xismu ta' semmejniħa u għet jgħef u zgerla. Fredo da zajtu. Għallħna kullna ntijaw. Mbagħad anka per eżempju ġiduk minnu fuqx. Għadda pani u la dilettan. Nħalluħa għadda pani. Għax kull ħapja xirritijaw. Ma ngħidux jab maħna rridu nagħmlu aħna, għax inkella flok inkopluha, il-folklor Malti, noqtluh. Xi kontu ddumu hekk, xi nisemma jkontu tiġu fit-toroq. Ġielu sabaħna fil-ħodu. Isma', tajjeb. Sal-5 ta' fil-ħodu, taf ġieli għamilna, bes ġieli nkunu għaddejjin, u nsibu kuntu stabli għamilna, jifu, għax il-qoddis. Għaxan bat aħna fil-pjazza kunna morru nġabru, kunna għaddu mill-pjazza ta' San Ġorġ ta' għavleġ, biex nġu għalfej il-pensir. Għaxan mek il-diskmini u kol. Diskmini mek kienu għazbin, kienu għadu għallex l-antika. Pero kullem fejtu għu ġorġ. Sawa. U n-nis kienu joħorġu fit-torja rawkom. Wej. Għalla voja bil-lejl. Anka jimxu warajna kienu.
Anke jimxu oħrajn kienu. Interessanti dal qed tgħid li mhux iktar minn 26 sena ilu. Daqshekk, ejju, eżatt. Dak jiġifieri. Eżatt. Konna nieħdu pjaċir ta' veru. Illum ma nafx il-għala, ma nafx ġdaħal bejlietna. Issa. Nix għalfejn l-għamlu da, li nħes li m'għandix għalfejn l-għamlu da. Kemm ilek li mort l-aħħar u kontu għadkom tagħmlu dis-sistema kemm dom ħajjin namru jew inkella? Li samma kien ħajjin namru. Kien ilna wifqin, ħanejdu hekk. Ilna wifqin karriera ta' 8 snin dis-issa minn dawn l-affarijiet. Ejwa. Għax imbagħad pereżempju duna il-pick-up bida jaqta'. Jien bdejt naqta' xi kien ikelli x-xogħol u ma jkunx nista' ninħalla ċertu ħin. Qed tifhimni? Imma xorta meta konna mmorru hemm il-ħbieb ifittxu l-ħbieb bil-fors. Allora kunna mmorru jekk inti għandek id-dilsu tal-għana, ħadd tmur frikna jew f'post fejn inti ma sieħbek l-għannej. Jew ma sieħbek id-daqquq. Għax dok id-delizzju tiegħek. Imma meta kontu toħorġu fit-toru u kabillej, kemm il qatedisa fejn taf inti? Safenna fien ilha forsi ilha 10 snin. Ma tantx ilha ħafna mela? 10 snin wala 11 sena. Sewa, tajjeb, jiġu qegħdin ngħidu 990. Għax aħna kollha naqbdu triq kollha mmorru mbagħad. Għax ma nkunniex nibqa' f'ħanut wieħed. Sewa, il-biċċa kbira kif kienet tkun it-triq fejn tgħaddu? Il-triq pereżempju konna nkunu l-Pjazza San Francesco. Sewa. Jew għand il-Pajpaj. Ejwa nfejtaj. Jew għand il-Pinzier. Allora nitilqu minn hemm. Nemmorru għall-Pjazza tat-Tok. Sewa. Sewa, nibqgħu niżlu għal l-isfel insomma lejn Marsalforn. Sewa. Nduru hekk. Il-ħox mixja. Ġej niżilna Marsalforn. Niżilna Marsalforn. U nifqu m'hemm sali pit-toroq. Mhix sali pit-toroq. Hemm Center Strip Marsalforn. Jasam fit-tnejn. Hawnhekk titla' fuq minn hawn u tinżel minn hawn. Hemm isam Center Strip. Min jifkar mill-darba tfajla fuq għadik. U nagħmlu si hawn satej. Hemm wieħed bil-ġnien hemm. Jiftaħ bil-garax bil-għandu naqra ta' garax, bih il-frott. U kien jiftaħ kien iġġibilna gallu l-imbejt. U nieklu nixurbu u jgħamurru. Dok kien. U konna veru nieħdu pixir ta' veru aħna. Immaġina. Tifhimni. Ma nafx l-għala, hemm bżonn nerġgħu naqdu killa kemm jista' jkun unjoni u biċċa waħda. Għax hawn biex ningħaqdu ġew. Żguli hawn. U għannejja għadhom tfal u għalkemm huma għadhom tfal inħoss li huma bravi minn moħħhom. Għax illum hawn minnu bravu minn moħħhom. Żguli hawn. Ħafna iżjed mill-antik. Efemni, l-antik kien ukoll, ma l-lum qed jara tal-lum dik dejjem. Eżatt, dik ħaġa loġika hu. Imma irrid ngħidlek jien, għalkemm qegħdin fi żminijiet tal-lum, hawn min għandu moħħu bravu fuq dawk l-affarijiet. U kontu tannu spiritu pront biss, jew inkella kontu? La, spiritu pront jew bil-qalb jew nofsan, jew kif jiġi. Kontu tvarjaw ukoll. Jew floli, kif floli ma konx nagħni. Umma kienu intqgħu tnej jew erba' intqgħu hekk u jaqbdu ftit floli. Inħalluha mhuwiex kulħadd għandu r-red tiegħu. U kulħadd irid jieħu pjaċir. Qed tifhem? Dan huma esperjenzi interessanti li naħseb li wasal iż-żmien li wieħed jitkellem fuqhom iktar, Żgur mela. U anke konna pereżempju wieħed għandu naqra ta' makketta jew naqra ta' fatt. Konna nieqfu għamlu maraj. Tiftakru Fredu, Spitieri? Ejwa, mela, Fredu. Ħalli nieqfu fuqha issa nisimgħu daqsxejn siltana milli ġibtilna llum. Ma titkellmu fuq Fredu wara. Din is-silta li ħanisimgħu, għejdilna xi waħda. Dik konna għamilnija ilu xi xahrejn u nofs. Sewa. Għant il-karnus u z-zejtun raħal tisfel. Sewa. U dikinar konna jiena, tifel ta' ġimi. Tieni wieħed. Għat għandu kemm għandu 15 years dak jekk għandu. Ejwa, Fredu ta' żejtun u Gravina. Min qed idoqilkom? Qed idoqilna Kalċ, is-Sufu u Ġoni. Sewa. Ġifieri jekk huma tlieta tajbin. Ħalli nisimgħu daqsxejn wara.
Mela, le konna qegħdin nitkellmu l-ewwel, hawnhekk għakom serata tajba ħafna, ma jkollna waqfu ftit għallum. Konna nitkellmu fuq Fredu Spitieri Lawċi. Baqna ftit tal-ħin, ħana dedikaw ftit fuq Fredu. Għajdinna x'tiftakar fuq. Fredu konna ħbib ħafna jarawu, għax dok iż-żmien dok kien imur jaħdem fil-ħodu, kont inkun hemm fej Pepper Norjen naqra lem mill-istor. Kompli. Naqra lem mill-istor, insomma, nkun fej Pepper Nor, kont nkun biżjemel u kont naruħ għaddej bil-motur. U hekk. U kien jaqaf ikellimni, insomma, nitħattu kelma fuq dak il-ħin, għax ikun għax-xogħol u sejjer. Ma pereżempju fil-Buskett Għawdex, li aħna ngħidu l-Buskett Għawdex, f'Santa Marija, insomma kien janni u don, u kollha ħbieb ta' veru, għax kollha ħbieb antiki, vurdiri li jisnaħba kollha nitkellmu nġibu ma' xulxin. Fil-fatt qed ikun tal-ħabta tal-mewta, jien ma kontx. X'kien ġara eżattu? Dok ġej bil-motur hekk. Sejra għax-xogħol. U dawwal naqra. U għaddejjek kien hemm karozza parkjuta. Qed tifhimni? U kien hemm oħra naqra l-barra minna, kienet qisha pied il-barra minna. U ma kkalkolu issa. U d-daqqa l-ewwel ma ħodu ġasqajh. U ma d-daqqa ġasqajh baqa diħal ġal-karozza bil-motur killex. U nfaqa. U jien ma kontx imbiegħed minnu użiet minn 3-40 pied, u għad nippassiġġa żibel fil-għodok bini. Għara kif jiġu l-affarijiet. U kif vappiri dom u l-għaliġu fuq, ma kien jiderru ġellija, xħabat rosu taw tal-losta. Kien jiderru mux għal-mala, l-ħab tal-ħabat. Dispiċina ħafna għalja, għax wieħed mill-sportivi li kellna, kienu tħebbu Malta Għawdex. U ġili għanna Spiritu Ponti minn kellu makjetti bis? Makjetti li zed li kien jgħanni u. Ma Spiritu Ponti ġili kien jitferba maħalem Għawdex. Konna kunu fil-grupp mbagħad. Għattifimni. Pero għal-makjetti kien wieħed minn-internazzjonali, kien jivvintuħ. U kien bnidem ċajtir. U kellu laħjur ħoġa fuqu. Laħjur ħoġa la kellu fuqu. Li kull ħadd xurta waħda għalih. Il-kbir u żejr. Toqgħodx tgħidlu għax inti fqil. Għax duk sinjur, għax duk hekk, għax duk hekk. Jgħidlek għax duk ħolqien talla bħal ħadd ieħor. Duk li kien jgħidilna meta konna nkunu nitħattu miegħu. Inti ġieli ħaġa miegħu jew? Ġieli qbadni naqra bejniet imma Spiritu Prontek, u kien jaqbad kollha naqbdu niċċejtaw bejnietna u ħadd miegħu għax ma ġalekx. Tritu ma trix, ma tistux tieħu
għalli għarċajt li jgħidlek. So, Għaxu kien jgħidu, anka u jgħid għal-għanja, bil-ka meqbaċ il-bisseb kien. Ġifiri, jurik li mux għet jgħidlek. so, bisejta. Bxie serji ta' li bxie ta' xebi beda. Tifimni. Pero wieħed mill-li kanna xinħebbu xinneżu. Jina nirringrazzjak li għalix il-ħin qed jafa serġa. Kalla jitnistidnek għal-program tal-ġimgħa d-dieħla u nkomplu nitkellmu fuq l-għana u x-xogħol tiegħek. Il-kom iżissemmija nistedinkom għal-program tal-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.